Rapport tal-Ombudsman ikkonferma li l-promozzjonijiet li nataw fil-Forzi Armati ta' Malta fl-2013 u wara kienu abbużivi u intenzjonati biss sabiex jaċevalaw nies qrib il-Prim Ministru u l-Partit Laburista. Fil-konklużjonijiet tiegħu, l-Ombudsman iddikjara l-abbuż faċċat u by design li permezz tiegħu avvanzaw il-ftit li ma ħaqhomx u nqabżu oħrajn u l-unika raġuni għaliex inqabżu kien għaliex li ma kinux parti minn klikka ristretta u viċin tal-Partit Laburista. Dan sostnieħ il-Partit Nazzjonalista permezz ta' stqarrija mill-kellim tal-Oppożizzjoni dwar is-Sigurtà Nazzjonali Beppe Fenekadami. L-investigazzjoni mill-Ombudsman analizzat numru ta' promotions kontroversjali fil-Forzi Armati ta' Malta wara l-instab li l-proċess sar b'nuqqas ta' integrità. L-Ombudsman Anthony Mifsud isemmi xi individwi li kienu diġà magħżula. Il-promotions kontroversjali bdew f'Settembru 2013 u inkludew anki lil dak li llum huwa l-Brigadier tal-Forzi Armati ta' Malta Jeffrey Kurmi li minn maġġur spara l fuq għal-Brigadier, 4 promozzjonijiet f'temp ta' ftit xhur. L-Ombudsman insista li din l-investigazzjoni għandha tkompli. Intant l-Ombudsman sab ukoll li żewġ persuni li huma persuni ta' fiduċja fil-Ministeru tal-Intern f'dak iż-żmien ta' dawn il-promozzjonijiet, Ramona Attart u Clint Kutajjar, kienu parti minn dan il-bord tal-għażla. Punt ieħor huwa li f'dan il-kumitat 4 persuni minn 5 ma kellhomx għarfien fuq il-militar jew l-armata. F'istqarrija l-Partit Nazzjonalista fakkar kif il-Gvern Laburista jipprova jseblaħ l-Oppożizzjoni meta snin ilu ħarġet din l-istorja. Illum 5 snin wara, il-Partit Nazzjonalista reġa' ngħata raġun. Il-Partit Nazzjonalista set jistenna li l-Prim Ministru Joseph Muscat jerfa' responsabilità politika talli ħalla li jsiru dawn l-abbużi u jistenna li ssir ġustizzja ma' min inqabeż fil-promotions tal-Forzi Armati ta' Malta. L-istqarrija tagħlaq billi tgħid il-Partit Nazzjonalista se jibqa' jkun il-vuċi u t-tarka għal min ibati mill-inġustizzji u se jibqa' impenjat li jirrimedja għal dawn l-inġustizzji meta jerġa' jkun fil-gvern.